L-awtopsja fuq il-katavru tal-mara li jumejn ilu ttellgħet mejta mill-baħar mill-bajja ta' Spinola f'San Ġiljan ikkonfermat li Mietet Mgħerrqa. Il-vittma ġiet identifikata bħala Ċiniża ta' 43 sena. Kien għal-ħabta ta' 7 ta' 3 filgħodu meta ttella l-ġisem bla ħajja tal-mara mill-baħar wara li daħal rapport lill-pulizija li ntlemħet persuna bla ħajja f'wiċċ il-baħar. Tilef il-battalja mal-mewt l-Ungeriż ta' 43 sena li fl-10 ta' Novembru li għadda kien involut f'inċident tat-traffiku bil-mutur fi Triq il-Kosta fin-naxxar. Ir-raġel kienet isuq mutur ta' tip Suzuki meta tilef il-kontroll. Fuq il-post kienet marret ambulanza li ħaditu l-isptar Mater Dei fejn il-kundizzjoni tiegħu mill-ewwel kienet kritika u ġiet ċertifikat li jinsab fil-periklu tal-mewt. Intant, diversi ħbieb tal-vittma rew is-soba tagħhom għal dan l-inċident. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.